it-tħejjija tal-offerti. Issa wasalna għall-liturġija tal-Ewkaristija. Din il-parti tibda billi nresqu lejn l-artal l-offerta tal-ħobs u l-imbit u l-offerti tagħna. Sa 1000 sena ilu fil-Knisja kien hemm id-drawwa li l-insara jġibu magħhom minn djarhom offerti ta' kull tip. Aħna llum nagħmlu l-offerti tagħna fi flus. Dan urid antik ħafna li jissemma fit-Testament il-Ġdid u fil-kitba tal-ewwel sekli. Huwa ġest ta' mħabba bejn l-aħwa. Huwa l-mument kif nagħtu attenzjoni lill-aħwa l-aktar żgħar ta' Ġesu, il-foqra, il-missjonijiet u ħafna oħrajn. Min barra din il-proċessjoni bl-offerti u l-ġabra, f'dan il-mument jintrama l-artal b'dak kollu li hu meħtieġ għal din il-parti tal-quddiesa. Fuq l-artal jitpoġġa l-missal, il-ktieb li fih it-talb tagħna lill-Alla u jitpoġġa wkoll il-korporal, dvaljaġġ kejkna li fuqu jitqiegħed il-kalċi u l-patena bl-osti.